in waslulkom Chitta Utaiva, Rokna Edukativa, Mahea, produzzjoni ta' Home Economists in Action fih dan il-proġett Aqal id-Dar Ħajja Aħjar, kollaborazzjoni mal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. F'din ir-rokna ser inkomplu nurukom kif tagħmlu trattamenti u taħlitiet għal kura personali b'ingredjenti naturali li faċli sibu d-dar. U biex b'hekk innaqsu l-użu ta' prodotti b'ħafna kimiċi. Tippreżenta Claire Lauri. X'għandna bżonn biex nagħmlu food scrub? Trap jew frak tal-green tea meħud minn ġewwa tat-tibe? Erba' magħrif melħ, milfin u mill-loħxon. Jekk trid tista' tuża ftit ħamela jinsolt mir-roża. Żewġ imagħrif żejt tal-kokonat u ftit ittar taż-żejt aromatiku ieħor għall-gostik u marfa weraq nixef tal-lavander. Il-metodu. Ħawwad l-ingredjenti xogħol flimkien u bil-mod ibda żid iż-żejt tal-kokonat u żjut aromatiċi. Ħawwad kollox flimkien. Meta tlesti, aqbad it-taħlita u ppressa l-iskrab ġofażet żgħaj nadif. Bej kull saf tista' żejjem bil-weraq tal-lavander u anka bil-Himalayan salt kif tuża l-prodott tal-food scrub. Ibda billi tipprepara fl-iskatur bl-ilma fidel, poġġi t-taħlita fuq idejk u għorok mal-pala tas-sij. Għorok sew l-arqub bejn iswaba u anka id-wifer. Ħalli saqajk fl-ilma għal madwar 20 minuta. Peress li l-prodott fih iż-żejt tal-kokonat ix-xogħol ta' ftit imma ta' fasx. X'għandna bżonn biex nagħmlu hand mask? Għasel, trap jew frak tal-herbal tea meħud minn ġewwa ta' tibek, żejt aromatiku tal-gostik u żejt taż-żebuġa. Metodu. Ħawwad il-frak tat-te mal-għasel. Żid iż-żejt taż-żebuġa u ftit iktar ta' żjut aromatiċi tal-gosti tiegħek. Kif tuża l-prodott tal-mask? Poġġi t-taħlita ġewwa ingwanta u bil-mod ibda ifresh sew ġewwa l-ingwanta. Wara, ilbes l-ingwanta u żomm fuq idejk għal madwar 15-il minuta. Gerbeb ġewwa xugaman biex iż-żomm iktar sħun. Wara kwarta, neħħi l-ingwanta, laħlaħ idejk u x-xotta bil-mod. Din il-mas tista' tapplika wkoll fuq is-saqajn. Kollok bżonn ixtri food gloves apposta. Biex tuża fuq partijiet oħra tal-ġisem, pereżempju fuq il-kuxtejn, l-ewwel dewlek il-mask imbagħad gerbek bil-plastic wrap. Tajjeb li tipprepara tabella biex tkun tista' taraf il-prodott li għamilt. Kif qegħdin naraw hawnhekk, għandna diversi tabelli biex inkunu nafu il-prodott x'inhuwa ġol vażett. Żejjen il-vażett tiegħek kif tixtieq, pereżempju xi użu ta' spak u anka messaġġ pożittiv. Jiena qiegħda nuża hawnhekk ukoll anka xi stickers biex inżejjen il-vażett. Tista' anka tagħti dawn il-prodotti bħala rigal lill-membri tal-familja jew lil ħbieb tiegħek.